huwa ta' pjaċir kbir għalija nżur dak li għal ħafna snin konna nafuh u għadna nafuh bħala l-Istitut Adelaide Cini li id-Djoċesi ta' Malta tat fidejn il-hospice u qed nieħu pjaċir nara x-xogħol tal-kostruzzjoni lest. Kelli l-opportunità li ma' dirigenti ta' St. Michael Hospice kif se tkun magħrufa din l-inizjattiva importanti ħafna indur ix-xogħol li sar. Id-Djoċesi ferħana ħafna li tgħaddi l-proprjetà li tiswa 8 miljun imma issa bix-xogħol ta' St. Michael Hospice il-valur tagħha huwa kbir ukoll bħala statement qawwi favur il-ħajja. Għaluli wkoll li f'dan l-ambjent fi żmien il-gwerra twildu ħafna trabi Maltin. Illum dan huwa wkoll post fejn l-istatement favur il-ħajja għadu jgħod u għandu futur.